Fi kliem il-Prim Ministru qed tissoda r-rieda tal-poplu tagħna biex ikollna kwalità ta' ħajja aħjar f'pajjiżna. Dan qalu Robert Abela nnifsu meta tard it-tnejn filgħaxija indirizza lin-nazzjon. Messaġġ li fih qal li l-manifest elettorali issa sar il-programm ta' ħidma tal-Gvern. Moment fejn fil-waqt li madwarna l-isfidi qed ikomplu jiżdiedu, aktar qed tissoda r-rieda tal-poplu tagħna biex ikollna kwalità ta' ħajja aħjar f'Malta aqwa. Robert Abela qed jgħid li jrid jagħmel il-ħajja eħfef għan-nies. Programm li huwa wieħed komprensiv biex inkunu miegħek f'kull pass tal-ħajja. Ħajja li rridu nagħmluha eħfef, isbaħ u aħjar. Il-mexxej Laburista qed jgħid li fi żmien li ġej irid iżomm il-magna ekonomika ta' pajjiżna għaddejja biex il-proposti jimplementhom u jtejjeb il-well-being tan-nies. Irridu nagħtuk aktar ħin għalik u għall-familja tiegħek. Robert Abela qed jgħid li jrid li l-pajjiż jitla l-livelli jmiss bi pjan li jinkludi programmi kbar, ir-reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-pjan Malt in Motion, l-istrateġija s-settur tal-enerġija, l-investiment fis-sistema tas-saħħa pubblika u għawdex gżira ta' villaġġi.